kull sena nagħmel wiegħda li nneħħi din iż-żaq. Imbagħad int biex taħraqni tgħidli nikteb fuq bużaq u jiena vera ħadd għalija. Illi għax qed nistaqsik fejn se jidher li qed nikteb. Int weġibt li ħadd għalik? X'inhu tieħu għalik inti? Huwa jien nieħu għalija għax jiena żaqqi kbira u għadek sissa titħaq bija. Ovvja, issa tagħlaq ħalqek. Ovvja li taqa' fil-muta. X'inhu? X'għedt? Kif inhi? Bużaq isem ta' ħuta? U mela mhux niftehmu. Ħu paċenzja u skużani. X'inhu? X'għedt? Kif inhi? Din il-ħuta nazzjonali li l-bużaq m'għandux xejn jaqsam mal-ħxuna hija ċara. U lanqas mhu l-isqaq bużaq ġo bil-Kirkara. U fittix fuq din il-ħuta biex nifhem ftit aħjar. Sibt li din ħuta rari. U ma tgħix f'akkwarju d-dar. Meta t-tifla taqbad dil-ħuta għax l-akkwarju kienet ħobb lanqas tilħaq itwaddaba. Kun ġa mietet ġewwa l-kopp għax dawn jgħixu fl-ilma ħelu li jiskula minn ġol blat. Din il-ħuta qisha liebsa flok tad-ditta irrigat. Fittix ftit aktar fuqha u ħaddaq xejn ta' xokk għax din qed tisparixxi minn wit il-għajn u marsa xlokk. Kien hemm żmien minn Marsa Skala, post jgħidulu tal-Maluq, pestiċidi ġol ħamrija qalbu l-ilma ta' taħt fuq. Il-bużaq li kien f'dan l-ilma bil-valenu din fottietu u l-mijiet ta' ħud f'dan l-ilma kollha mietu. Sakemm bil-mezzi moderni fir-riserva naturali rabbew il-bużaq l-arira u trattawhom b'mod speċjali. Meta twildu ħadu ħsiebhom fir-riserva l-ħut ix-xala sakemm imbagħad reġgħu tefawhom f'tal-Maluq ġo Marsa Skala. L-era wkoll ħadet il-passi, ħadet il-miżura stretta illi dil-ħuta f'pajjiżna bliġi ċara tkun protetta. U min jinqabad jaqbad din il-ħuta. Tkunx minn ta' slieba jew minn ħalluqa. Teħel multa ta' 5,000 u le m'hemm ebda discount fuqha.